Il-leminija tal-Kap Nazzjonalista u d-direttur tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pierre Portelli qal li m'għandu l-ebda rimors u m'għandux minn xiex jistħi dwar il-frame-up Egrant li nħemma fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu. F'April tal-2017, Pierre Portelli flimkien mal-blogger Daphne Caruana Galizja u l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil kienu ħarġu bil-gidba lill-kumpanija Egrant tal-mara tal-Prim Ministru Muscat. Waqt il-programm d-set fuq l-istazzjon nazzjonali, Pierre Portelli qal li m'għandux minn xiex jistħi bl-involviment tiegħu f'din l-akbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dan meta affaċċjat mill-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef dwar l-aġir tiegħu f'dan il-komplott. Il-Prim Ministru fuq qudiemnet. Mill-inkjesta tal-ġudikant Aron Buġejja ħareġ li d-dokumenti li ppreżenta fl-inkjesta kienu folots. Fil-fatt wara li ġew analizzati għal darba tnejn minn esperti barranin, irriżulta li l-firem fuqhom meta mqabblin mal-firem ġenwini ma kinux jaqblu. L-inkjesta qalet li la darba rriżulta li dawn id-dikjarazzjonijiet kienu falsifikati ma setux jikkostitwixxu prova skont il-liġi. Meta mistoqsim il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef jekk għandux jitlob apoloġija, Pierre Portelli ma talab skuża fil-konfront tal-Prim Ministru martu u liedu għax skontu m'għamel xejn ħażin. Nistenna apoloġija min-naħa tiegħu bħala protagonista ewlieni tas-saga Egrant. Jiena qedlek ma skużajtx ruħek mhux akkuża. Akkuża. Il-Prim Ministru fuq quddiem ħażina għax tiskuża ruħek xi ħaġa ħażina. Dwar dan l-aġir il-kap nazzjonalista Adrian Dalija baqgħet ma kkundanna jew ħaxi passi fil-konfront ta' Pierre Portelli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.